Kull sena, id-dipartimenti ta' Central Sterile Supply u tal-Endoscopy Decontamination fl-Isptar Mater Dei jisterilizzaw eluf ta' strumenti u apparat mediku f'xogħol ma jidirx iżda li huwa kruċjali biex jiġu evitati infezzjonijiet u riski fuq il-pazjenti li jidħlu l-isptar. Kull sena is-CSSD u l-IDU f'Mater Dei jisterilizzaw ma' 70,000 set ta' strumenti tal-operazzjonijiet, 200,000 strumenti ieħor apparti u 14,000 endoskop mediku. Dan ix-xogħol ma jaqaf qatt u jibqa' dej anki bil-lejl minn madwar 70 ħaddiem li jaħdmu f'dawn id-dipartimenti. OneNews tkellem ma' Dirk Farrugia, manager fis-CSSD u fl-IDU, li spjega kif il-proċess minn xi jaslu l-istrumenti sa ma jiġu sterilizzati jieħu madwar 4 sigħat. L-ewwel nirċivuhom fir-reception area fejn hemmhekk niddeċiedu jekk hux ħanagħmlu manwal wash jew le. Mbagħad jgħaddu għat-tieni parti, jiġifieri fejn ħanagħmlu inspection u packing u anke function testing. Meta ngħidu function testing, ġast biex inġib eżempju, pereżempju imqas naraw li qed jaqta' sew, naraw li ma fihx sadid, eċetera, eċetera. U mbagħad minn hemmhekk jgħaddi għall-sterilization. Dan il-proċess rigorus jassigura li l-apparat mediku kollu użat fl-isptarijiet ikun proċessat u sterilizzat skont standards ta' sigurtà Ewropej. Dan jiġi verifikat minn inġiniera speċjalizzati li jiġu Malta darba kull 3 xhur. Dan id-dipartiment jisterilizza l-apparat tal-isptarijiet kollha f'pajjiżna. Il-maġġoranza tas-settijiet u tal-istrumenti li jaslu għandna huma ġejjin mit-teatri ta' Mater Dei, però aħna nisservissjaw Malta kollha fejn jidħol primary healthcare, fejn jidħlu sptarijiet oħra bħal San Vicenz de Paul. Hawnhekk isir bażikament l-sterilization process ta' Malta kollha. Fil-futur qrib is-CSSD se jwettaq proċess ta' rinnovar qawwi fid-dipartiment bilan li jikseb ċertifikazzjoni internazzjonali tal-ogħla livell li tkompli tassigura aktar kwalità fix-xogħlijiet li jsiru. We have a commitment li within 2 years nilħu ISO certification. Ġifieri nilħu standard għoli internazzjonali kif qed naħdmu. Il-refurbishment jgħinna ħafna biex il-workflow ta' kif nagħmlu l-affarijiet pass wara pass wara pass ikun qiegħed kif suppost.